Int min int u rispettivament fl-ima fażi tal-ħajja tinsab, iridu natuk l-aqwa ħajja possibbli. Kienet din il-weda tal-Prim Ministru Robert Abela fl-ewwel messaġġ lin-nazzjon fil-jum li ħal ġurament tal-ħatra bħala Prim Ministru ta' Malta. Dan wara r-riżultat elettorali tas-Sibt li Dr. Abela qal li ġie f'mument importanti ħafna, meta fis-sfond ta' sfidi li qal qed ikomplu jiżdiedu aktar qed tissoda r-rieda tal-poplu biex titjieb il-kwalità tal-ħajja f'Malta aqwa. L-istess kwalità tal-ħajja li Dr. Abela deskriva bħala l-ispirazzjoni tal-manifest elettorali li tressaq quddiem il-poplu, bil-ħsieb li l-ħajja tan-nies tkun eħfef, isbaħ u aħjar. Il-Prim Ministru qal li s-suċċess ekonomiku ta' pajjiżna fl-aħħar snin ippermetta lil gvern li jkun ta' tarka għall-poplu u wieħed li se jibqa' jaħdem biex dan is-suċċess ekonomiku ikompli ħalli jissarraf fi stabbiltà, ċertezza u serħan il-moħħ. Dr. Abela wera l-impenn li l-magna ekonomika ta' pajjiżna tibqa' tevolvi biex il-proposti li l-poplu ta' mandat fuqhom jitwettqu. Fil-fatt qal li l-imsejjes fuq il-Viżjoni Malta 2050 se jkompli x-xogħol fuq pjan holistiku għal pajjiżna b'diversi pilastri. Fosthom semma r-riġenerazzjoni tal-Port il-Kbir, il-pjan Malta in Motion, l-istrateġija għas-settur tal-enerġija, l-investiment qawwi fis-sistema tas-saħħa pubblika u għawdex gżira ta' villaġġi. Qal li dan il-programm li deskriva bħala ambizzjuż se jitwettaq flimkien ma' tim tiegħu biex jinkiteb il-kapitlu li jmiss għal Malta li tant inħobbu. Dr. Abela temm jappella li biex nibqgħu pajjiż ta' suċċess irridu nibqgħu maqudin u nemmnu f'Malta, bħalma huwa jemmen fin-nies għaliex in-nies huma Malta u għaliex il-ħolma tagħhom issa hija il-proġett tal-Gvern.